Inkjesta interna dwar mewta priġunier fl-isptar Mount Carmel ikkonkludiet li f'dan il-każ kien hemm nuqqas min-naħa ta' xi impjegati. Fis-starrija tal-Ministeru tal-Intern intqal li kienu qed ikunu pubblikati dettalji mill-inkjesta interna wara diskussjoni mal-Avukat Ġenerali fejn ma kienitx ippubblikata l-inkjesta sħiħa peress li għad hemm għaddejja inkjesta maġisterjali. Fil-fatt, il-Ministeru żied li f'dan l-istadju ma jistax jintqal jekk in-nuqqas tal-impjegati f'dan il-każ jammontax għal xi reat kriminali. Dan għaliex hija l-inkjesta maġisterjali li trid tistabbilixxi dan. Il-priġunier Richard Jeffrey Paxton li kienet jinżamm taħt arrest preventiv fit-taqsima forensika tal-isptar Mount Carmel kien instab mitluf minn sensieħ fid-9 ta' Jannar. Il-Ministeru għall-Intern assigura li dawn il-postijiet ta' detenzjoni jiffunzjonaw sew u li se jkomplu jittieħdu l-miżuri organizzattivi opportuni fejn ikun meħtieġ. Preżentament il-Bord ta' Detenzjoni li huwa presedut mill-Avukat Andrea Camilleri qiegħed fil-proċess li jevalwa s-sitwazzjoni tad-detenzjoni fit-taqsima forensika fl-isptar Mount Carmel u fil-lokap tal-Pulizija. Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jippreżenta rakkomandazzjonijiet dwar titjib li jista' jsir f'dawn iċ-ċentri.